Kull ġurnata li tgħaddi l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa hija dejjem aktar isir jiġbaħ lil Lawrence Cutajar. Dan kien il-messaġġ illi wassal il-President tal-Għaqda Repubblika Robert Aquilina matul konferenza tal-aħbarijiet illi saret it-tnejn filgħodu quddiem id-depo. Robert Aquilina qal li l-Kummissarju tal-Pulizija għadu qed ikaxkar saqajh u baqa' ma ressaq il-qorti lanqas persuna waħda li għandha konnessjoni mal-qarnita mafjuża li ġabet qajb lil pajjiżna. Ġejna hawnhekk dalgħodu biex infakru l-Kummissarju tal-Pulizija li mhux qed jaqdi dmiru. Għadda xahar ieħor saħansitra ħarġet l-inkjesta pubblika dwar l-assassinu ta' Daphne Caruana Galizia u l-Kummissarju Angelo Gafa kuljum li għaddi qiegħed dejjem iktar isir jiġbaħ lil predeċessur tiegħu Lawrence Cutajar. Dan mhux aċċettabbli, aħna mhux se naċċettaw li dan jibqa' jseħħ. Ir-Repubblika qed tgħid li f'Malta kulħadd sema b'dawn in-nies ħlief min bil-liġi għandu responsabbiltà li jressaqhom lejn il-ġustizzja. Fost dawn il-persuni hemm John Dalli li Angelo Gafa stess meta kien spettur iddikjara li l-Pulizija kellha biżżejjed evidenza f'idejha biex tresqu l-qorti. Robert Aquilina qal li hemm ukoll il-kriminali tal-Pilatus Bank li meta aktar minn sena ilu Gafa laħaq kummissarju kien qal li fuq dan il-każ fi żmien xahar il-Pulizija kienet se tressaq xi nies, iżda s'issa għadu ma seħħ assolutament xejn. Persuna oħra hija l-eks-Ministru Konrad Mizzi. Fil-waqt li fuq il-korruzzjoni li wettaq l-eks-Chief of Staff Kassila Kiċkembri, Gafa m'għamel assolutament xejn. Apparti dawn Angelo Gafa ma ħebda azzjoni lanqas fil-konfront ta' Joe Kuxkiri, Heathcliff Farrugia u Anthony Farrugia. U l-lista tkompli: Edward Cicluna, Chris Cardona, il-business partners ta' Jürgen Fenech, Johan Buttigieg, Carmelo Abela, Roseanne Cutajar u oħrajn. Robert Aquilina qal li minkejja l-grey listing il-konklużjoni tal-inkjesta pubblika u x-xhieda xokkanti li jinstema' fil-qorti, il-Kummissarju tal-Pulizija qed jibqa' jkaxkar saqajh.